Għal ħafna sidin tal-annimali, il-klieb jistmawhom daqs kull membru tal-familja u għalhekk is-saħħa u l-kuntentizza tagħhom huma l-prijorità. Li sit qaxxar il-kelb ta' spiss ma jgħinx biss biex il-kelb iħossu aktar komdu fis-sajf, iżda jgħin ukoll biex jikxef kundizzjonijiet li l-annimali jista' jkun qed ibati minnhom. Mhux biss kemm ngħidu hemm bżonn iktar liġijiet, hemm bżonn iktar liġijiet, iridu jkunu wkoll mill-owners. Jagħmlu iktar homework fejn ħajjieħdu ovvjament il-kelb tagħhom. Billum sirna f'sija rridu nagħmlu ammont ta' klieb, flus, allura ma nagħtux dik l-attenzjoni fuq il-kelb. Hemm bżonn iktar attenzjoni il-groomer, l-ambjent tagħha, kif qed tigrumja l-kelb, dak l-affarijiet bażikament biex il-kelb iħossu komdu hekk ma jkunx accidents. Da xogħol jirrikjedi ħafna u importanti jirrikjedi ħafna paċenzja u attenzjoni. U imħabba lejn l-annimal. Jekk inti m'għandekx dawk it-tlieta, sorry. Rebecca Kakija tkellmet ma' TVM News dwar esperjenza qarsa li għaddew minna i u l-kelb. Il-kelb kellu bżonn jitneħħilu xi pil minn udnih, il-proċedura ma sarit sew u letteralment is-suf tqaċċat mill-widna. Allura mbagħad hemmhekk fejn l-widna fjammat u kellu bżonn is-servizz tal-vet u s-servizz tal-mediċina. Rebecca qalet li minn wara l-bib tal-groomer bdiet tisma' lil kelb jingħid. Ovvjament aħna bdejna nippruvaw inħabtu biex nidħlu ġewwa, ma minħabba li kienet il-pandemija użaw l-iskuża li ħadd ma jista' jidħol fil-premises. Allura l-konferm eżatt m'għandniex. Footages ma ngħatawx ukoll għax innotajna li kien hemm surveillance għaddejja però ma ngħatawx lilna. Allura eżatt il-konferma ta' x'kienet jiġri hemm ġew waqt il-grooming session ma stajniex noħduha. Bir-regolamenti l-ġodda li tħabbru l-ġimgħa l-oħra, l-istabbilimenti tal-pet grooming jeħtieġ li jkunu reġistrati mad-Direttorat tat-Trattament Xieraq tal-Annimali. U kif saħqet Alicia, il-grooming professjonali mhux biss huwa importanti għad-dera, iżda fuq kollox għas-saħħa u s-sigurtà ta' dawn il-ħlejja li tant huma l-qalbna.